l-istorja. U l-istorja tal-lum, moqrija minni Jacqueline, jisima Ziffa mqarba f'ħalbu fura. Miktuba minn Rita Saliba. René kien fuq ix-xwiek, jistenna lil ħutu Dora u Miranda. Mhux soltu. Ħafna drabi jkollu jiġi fil-kafetterja ta' Strauss b'nofs qalb nhar Erba'. Għax nhar ta' Erba' Dora u Miranda kienu jkunu għadhom ġejjin mill-lezzjoni tal-kant. Kien jibqa' ġejn wara l-iskola fejn kienet taħdem il-mama. Imbagħad kienu jiġu ħutu l-bniet joqomsu u jkantaw in-noti l-għoljin, il-baxxi u l-iżgarrati. René kien ikun jixtieq jidħol taħt il-mejda jistaħba bil-mistħija. In-nies kienu jħarsu lejn il-mejda tagħhom u Dora u Miranda kienu iktar jibdew juru x'jafu. U kultant in-nies kienu jċabċbulhom. U René kien iħoss wiċċu jaħraq u jdeh jibdew jorqu. L-aħħar li marru jixxu supermarket, Dora u Miranda fetlilhom jagħmlu kunċert ħdejn l-iskaffi tal-ġobnijiet. In-nies daru dawra tont magħhom u bdew jgħidu u jsafrulhom. Il-mama tgħid x'bokka kellha dakinhar u bdiet tirringrazzja lin-nies kollha u toħdilhom bidejhom. Imma dak il-ħin René xtaq jidħol fil-friża u jintela kollu silġ biex ħadd ma jarfu. Is-soltu kien jieħu gost meta ħutu l-bniet kienu jdumu ma jiġu l-kafetterja għax kien joqgħod ftit minuti waħdu. U kien ikollu ftit ħin jilgħab bit-tablet bikwietu. Iżda llum le. Illum hemmx li jaslu ħutu. Dan-l-aħħar f'ħalbu fura kienu qed jiġru bosta ħwejjeġ strambi ħafna. U tassew kienu jiġru, l-għanet taż-żibel kienu qed jiġru minn post tal-ieħor. Boros u karti bdew jiġru wara xulxin f'ċirku tont u l-ħwejjeġ tal-vetrini tal-ħwienet kienu qed jiġru weħidhom fit-toroq. Allura kien hemm ħwienet li taħt l-isem tal-ħanut żiedu ħwejjeġ li jiġru. Imma donnu ħadd ma kienet jagħti każ. Mhux biss, imma kienet kontra l-liġi li tirrapporta xi każ Trump. U ma stajtx issemmi l-kelma fatati. Kull min isemmi jew jgħid li qed jara l-fatati kien jispiċċa jagħmel xogħol fil-komunità bħalma ġrala Megi tal-Ħut. Dik kellha tiknes il-pjazza tar-raħal u malli qabdet l-xkupa daret tromba magħha u tgħidx kemm daru affarijiet ma' rasa. Spiċċa stordiet u hekk għadha sal-lum. Storduta tħares fil-vojt u l-ħutem jaqbes waħdu fuq il-miżien. Il-mama tgħid li minant Megi biss tixtri għax l-ħut għadu jaqbes waħdu sinjal li frisk tassew. René ta' daqqatajn madwaru bajnejh imberqin. Ħares lejn is-srievet tal-karti fuq l-imwejjed. Ftit ilu minn taħt il-għajn kien żgur li ra waħda tintlewa weħida. Beda jgħid lilu nnifsu li kien ra ħażin, li bil-ġuħ li kellu ma bedix jara sew. La jiġi ħutu kienet tiġi l-mama u ġibilhom xi ħaġa xi jieklu. Forsi jinsihom srievet. F'daqqa waħda jisma' dwetti kantaw l-opra. Laqatawlu ħsibijietu. Mhux hekk dof ixkiltni! Bdiet tnewwaħ Miranda. Aj mami! Mhux int domt ma tħalt, rid tidħol eżatt miegħi, int ma żammejtux it-temp. Ommhom Kitty semgħethom u ġiet ħdejhom bil-burgers. Wasaltu kif mortu llum? Staqsiethom. René, tiegħek bla ġunġlielu x'tkun tridu? René ta' daqdej brasu. Ma rid ġunġlil. L-aħħar darba li ġie l-ġunġliel beda jisparixxi waħdu. Donnu kienet inaqqarulu xi ħadd. Ħalplat minit il-mama u ħata fil-burger. Bil-mod qaltlu l-mama, qasset ixraq, mela kemm għandek ġuħ. Dora u Miranda baqgħu jilletikaw, bl-ikel ġoħalqhom, u kultant ikantaw nota u jwaqqgħu l-ikel fuq il-mejda. René baqa' jiekol bil-ħatfa u jberraq. Imma qatt daqs dakinhar ma kien kuntent li hemm ħutu ħdeh. U tajt x'kien qed jiġri f'ħalbu fura. Ma nafx jien naħseb kieku
Ukoll inħossni naqra anzjus bħal Rene. Min jaf Ġejd?